Ixxolfu il-konnessjonijiet ġodda bejn il-Marsa ħamrun bypass u l-lokalitajiet tal-Madwar qed jersaq lejn tmiemu biex b'hekk b'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro ser tkun imsaħħa l-konnessjoni ma' bosta lokalitajiet fosthom Birkirkara, Santa Venera, ħall-Qormi, il-Ħamrun u l-Marsa. Il-proġett jestendi minn triq il-kanun f'Santa Venera matul il-karraġġjata tan-nofsinhar tal-bypass sal-junction tal-pont u roundabout taħtu li jaqdu din l-arterja ma' triq ħall-Qormi f'ħall-Qormi. Il-perit tal-proġett Ruben Samut spjega kif dan il-proġett ralbini mill-ġdid tal-ħitan tal-Marsa Ħamrun bypass u partijiet mill-ħajt fil-ġemp tal-karraġġjata tan-nofsinhar meta toħroġ mill-mini ta' Santa Venera fl-istess żona. Kien jinkludi ħafna xogħol ta' servizzi, dranaġġ, cables tad-dawl, mejnijiet tal-ilma u telekomunikazzjoni. Bini ta' ħitan ġdid, ritejn ingwas ġodda biex iżommu t-triq il-ġdida milli il-biżijiet tagħha mill-li ċedi. B'investiment addizzjonali ta' 600,000 euro inbnew dawn il-ħitan ġodda b'tul ta' 750 metru biex b'hekk ikun evitat kull riskju ta' ċediment jew perikli għal pubbliku li jagħmel użu mill-bypass. Waqt żjara fuq il-lant ta' xogħol il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borch saħaq li dan il-proġett mhux biss jindirizza ċertu punti problematiċi fil-Marsa Ħamrun bypass li joħolqu konġestjoni ta' traffiku, iżda wkoll jikkumplimenta bl-aħjar mod ix-xogħol li sar fuq din il-bypass is-sena l-oħra. Dan il-proġett wasal fl-aħħar fażi tiegħu issa, jiena nikkalkula li 50 ġimgħat din it-triq tkun miftuħa. U infakru wkoll l-infrastructure Malta l-ewwel darba se tkun qiegħda timplementa il-Green Vertical Garden illi ser ikun l-itwal wieħed f'pajjiżna biswit dan l-istess proġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.